Il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fis-sena fl-arti, fit-teknika u fil-ħiliet varji li jsawru lil bniedem u li qed ikomplu jaqsmu t-talent straordinarju tagħhom. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li qatta numru ta' sigħat qalb il-Beltin fejn tkellem ma' numru ta' persuni kif ukoll żar diversi wirjiet tal-ġimgħa Mqazza. Dawn iż-żjarat f'lokalitajiet varji qed isiru bilan il-Partit Nazzjonalista ikompli bil-ħidma konsultattiva tiegħu fil-waqt li jkompli ħaddem politika li verament tagħti widen lill-poplu. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista wera apprezzament għal fatt li hawn numru ta' persuni li għadhom qed iżommu dawn it-tradizzjonijiet mill-isbaħ ħajjin. Konna l-opportunità wkoll li niġu naraw il-wirjiet tal-ġimgħa Mqazza huma parti mit-tradizzjoni tagħna, parti wkoll mit-twemmin tagħna fejn narfu napprezzaw l-arti, l-ħiliet imma anki s-sena illi bija isiru jittellaw dawn il-wirjiet tal-ħares m'għandniex minnu dedikat ħafna nies li huma volontira illi jonfqu anzi ħafna flus minn tagħhom biex ikun jistgħu jżommu dawn it-tradizzjonijiet ħajjin. Waqt iż-żjarat li għamel Bernard Grech kien hemm wirjiet mill-aktar interessanti fejn fost l-oħrajn kien hemm wirja ta' purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, inkluż il-purċissjoni tal-irxoxt, wirja li tinkludi fiha kull dettall possibbli, inkluż faċċati ta' djar tradizzjonali. Apparti minn hekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech żar ukoll il-mejda tal-Apostli fl-Oratorju tas-Santissimu Sagrament bil-platti fuq il-mejda jirrappreżentaw dissinji mill-passat tal-Arċikonfraternità. Dan fil-waqt li żar it-teatru tal-Kumpanija Teatrali Dominikani Beltin li din is-sena se jagħlqu 50 sena. Min-naħa tiegħu Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fit-talent Malti. Nibqgħu iva bħala partit inħarsu lejn dawn il-ħiliet għaliex is-sena hija straordinarja, l-arti hija ammirevoli ħafna u aħna nemmnu fis-sena fl-arti, fit-teknika u fil-ħiliet varji li jsawru lill-bniedem li jkun jista' jaqsam dawn it-talenti mal-kumplament tas-soċjetà. Għal din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Paula Mifsud Bonnici, mill-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Louise N. Pulis, kif ukoll kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali.